10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Merħba. Dan huwa l-feature tal-Festa 2012, imtella mill-Kumitat Żgħażagħ tal-banda Duke of Connezzjon, fl-okkażjoni tal-Marċ tal-Aħħar Tridu. Festi speċjali li mill-Bażilika Kolleġjata Elenjana sat-toroq li jsawru l-parroċċa tagħna se niċċelebraw bil-kbir il-175 sena tal-istatwa tal-patruna tagħna Santa Lena. Statwa majestuża li ta' kull sena mat-tokki ta' 8 ta' filgħodu noħorġuha mill-Bażilika. Ma Birkirkara ndawruk biex nuruk kemm inħobbuk. Flavia Giulia Helena, patruna tant maħbuba, żomm ħarstek fuq il-poplu Karkariż. Is-soċjetà tagħna ilha mwaqfa mill-1865 sabiex tippromuovi l-kultura, l-arti, id-drama, il-mużika f'Birkirkara. Inżidu magħhom leħen is-soċjetà, Radio Elenjani, frekwenza 95.8, repertorju vast ta' mużika. Talim lill-allievi u l-istudenti tagħna, servizz f'diversi bliet u rħula. Il-banda tella diversi programmi kbar ta' livell, grazzi wkoll għall-Kummissjoni Banda. U dejjem taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Bravu tagħna, Rodrik Buġejja, li s-sena d-dieħla jalaq il-5 anniversarju jiddiriġi l-banda Duke of Connezzjon. Is-soċjetà tagħna hija magħrufa għall-attivitajiet kbar li torganizza fil-ġimgħa mqazza. Grazzi għax xogħol kontinwu li tagħmel il-Kummissjoni Talent, Elenjan, Arti u Kultura, ta' kull sena ssir il-mixja biblika f'ħatt il-pan, kif ukoll dram tal-passjoni spettakolari fi triq il-wied. Flimkien mal-Kumitat Żgħażagħ, il-Kummissjoni tik it-tella wirja tal-passjoni fil-basement il-ġdid tal-Gażin tagħna. Xogħlijiet spettakolari, speċjalment ix-xogħol ta' smid u r-rossi kulurit, illi qed ikunu meqjusa mid-dilettanti li jiġu jżuruna bħala fost l-aqwa tal-wirjiet fi gżiritna. Dan kollu bl-appoġġ kontinwu tal-Kumitat, il-ferat kollha tas-soċjetà u leħen is-soċjetà tagħna, Radio Elenjani, li jxandar diversi skedi kontinwament matul is-sena kollha. Matul is-sena, isiru diversi attivitajiet b'risq il-festa tagħna u dan biex il-volontira tal-Każin ikomplu bil-proġetti li qed isiru għall-festa. L-armar fit-toroq, l-armar tal-Briju u l-Briju tal-Marċijiet.
Dak li qed naraw huma xogħlijiet li saru fil-passat u li llum jitgawdew fil-festa tagħna. Grazzi għal membri ħabrika ta' dan il-gażin li jistinkaw sabiex ikomplu dak li bdew l-antenati tagħna. Kif wieħed jistenna, f'dan il-feature se nagħtu ħarsa lejn ix-xogħol li wettaq l-ewwel kumitat żgħażagħ fi ħdan għaqda mużikali f'Birkirkara. Il-filmat jiġdu waħedhom l-ispettakli, l-arti, l-immaġinazzjoni, l-oriġinalità fl-armal tal-festa, kif ukoll fl-armar tal-Briju, illi tant aħna rinomati għalihom iż-żgħażagħ tal-Ama.
ħolqa wara oħra, kullana ta' suċċessi li din laqda żgħażagħ bimħabba lejn il-patruna tagħna Santa Liena, dawk li l-wien soforu ħomor dejjem taġġieħ u stinkat sena wara sena, festa wara festa, u hekk se tkompli tagħmel għas-snin li ġejjin. Se nagħlqu dan il-feature viżiv billi nagħtu ħarsa lejn il-proġetti li huma fil-mira tas-soċjetà. Bla dubju, fuq quddiem insibu il-proġett strutturali li qed isir kollu bil-volontarjat fil-każin tagħna. Wara tlestiet il-fażi tal-basement, jinsab avvanzat ix-xogħol tal-bar u t-tieni solar, kif ukoll is-swali ġodda li se jinbnew wara l-festa. Proġett ieħor huwa il-Planċier illi se jkun il-ġawra tal-poplu Karkaris. Planċier kollu kemmu skulturat fl-injam. Proġett li jrid iż-żmien, imma dan ma jaqtax qalb il-membri tas-soċjetà għax jafu li se jkun opra ta' arti kbira u preġju fl-armar tal-festa Elenjana. Finalment, ma nistawx ma nsemmux il-festi kbar li se jiġu organizzati mis-soċjetà tagħna 3 snin oħra, fejn Birkirkara kollha se tiċċelebra l-festi 150 mit-twelid tal-mużika f'Raħalna. Il-bidu tas-soċjetajiet mużikali f'Birkirkara. It-tisħiħ tal-kultura Karkariża, illum Każin Santa Liena, banda Duke of Connezzone, il-Banet Karkariżi. Mija 47 sena kullana ta' suċċessi. Viva tal-ama! Viva l-patruna tagħna Santa Liena! Il-festi tajba.